Il-Moviment Laburista huwa wieħed maqut u li qed iħares lejn il-futur b'ottimiżmu u b'sens ta' direzzjoni qawwija ta' ħidma u qatt li jaħdem bisħiħ biex uliedna jkollhom pajjiż li qed jagħhom futur mill-aqwa. Dan intqal mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika fiċ-Ċentru Laburista tal-Birgu. Dan ferm differenti mill-Partit Nazzjonalista wara li Bernard Grech irriżenja minn kap nazzjonalista. Ħadd ieħor mifni bil-kejos u aħna iffukati immexxu favur il-ħaddiema, favur il-familji tagħhom u favur in-negozji kollha ta' dan il-pajjiż. Ħadd ieħor iffukat biex jara li jkisser il dak u lil dak u lil dak u aħna nżidu l-pensjonijiet, nżidu children's allowance, nagħtu l-ikbar tax cut fl-istorja ta' pajjiżna. Dr. Abela nfasizza kif ħtiġijiet għal-gvern u li kull Malti wawċi jkollu ċ-ċans jilħaq il-miri u l-ambizzjonijiet tiegħu. Dan anke f'dawl ta' sfidi internazzjonali li pajjiżi ġirien tagħna qed jgħaddu minn sfidi ekonomiċi kbar. Dan b'differenza mill-oppożizzjoni nazzjonalista li fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali biddel il-kap u mill-ġdid se jerġa' jbiddel il-kap. Fl-għaqda hemm is-saħħa. L-għaqda dik hija kollox għalija għaliex hija l-għaqda. L-għaqda fil-partit, l-għaqda fil-pajjiż illi tagħtik is-serenità li biha tista' tibqa' tieħu deċiżjonijiet u li toħodhom naturalment fuq in-naħa l-korretta. Għalhekk aħna rridu nibqgħu l-ħin kollu ffukati biex nibqgħu maqudin u naħdmu l-ħin kollu ġurnata wara ġurnata biex insaħħu l-għaqda. Dr. Abela ħabbar li bħalma sar fil-Kottonera fl-aħħar snin minn Gvern Laburista, issa jrid jara l-aqwa riġenerazzjoni li qatt saret fil-bqija tal-Port il-Kbir, fosthom fil-Marsa u l-madwar. Fil-fatt, tħabbar li nħatret ditta ta' esperti internazzjonali biex jitfassal pjan bilan li sal-aħħar tas-sena ikonna master plan li bih titnieda riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Fit-tmiem id-diskors, il-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jibqa' jħoss il-polz tal-Maltin u l-Awċin u jirrott lura pajjiż ta' kwalità għal ġid tagħna. Meta jekk hemm imqar persuna waħda, imqar waħda li għadha mweġġa li għadna ma lħaqniex, irridu naslu għalih u għaliha. Bekk nistgħu nibqgħu nitkellmu dwar moviment li kull ma jmur aktar qed jingħaqad, moviment li jibqa' jiġġedded u li jġib aktar riformi ambizzjużi. Grazzi però talli qegħdin temnu tant fina. Ejjew naħdmu flimkien kollha kemm aħna tim wieħed.